Il-Gvern baqa' ma offra ebda soluzzjoni u għalhekk it-tnejn se jkun qed isir l-istrajk ta' ġurnata sħiħa mill-għalliema fejn mhux se jkunu qed isiru lezzjonijiet tat-tfal fi-skel tal-Gvern u tal-Knisja. B'dawn tal-aħħar saħansitra jappellaw lill-ġenituri sabiex ma jibatux lil uliedhom l-iskola. Dan l-istrajk se jsir wara xhur ta' laqgħat bejn l-MUT u l-Ministeru tal-Edukazzjoni. Bil-Gvern qed jibqa' jwebbes rasu li jagħti żieda sostanzjali fil-pagi skont kif kien wiegħed fil-manifest elettorali qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Iva, jekk dan il-moviment jingħata il-fiduċja fis-26 ta' Marzu se jkun qed isaħħaħ il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-edukaturi tagħna. U meta ngħid se jkun qed isaħħaħ il-kundizzjonijiet tax-xogħol ifisser titjib sinifikanti fil-pagi tagħkom. L-istrajk tal-għalliema se jsir bħala parti mill-azzjonijiet industrijali li bdew ġimgħat ilu u matul l-istrajk wieħed huwa mistenni li ma jagħmel xejn marbut max-xogħol, inkluż telefonati u emails. Tfal fi-skel tal-Gvern jistgħu jmorru l-iskola iżda mhux se jsiru ebda lezzjonijiet filwaqt li l-iskejjel tal-Knisja mhux se jiftħu għall-istudenti. Intant peress li l-Ministeru tal-Edukazzjoni ħabbar li fil-jum tal-istrajk mhux se jkun hemm trasport tal-iskejjel, l-UHM Voice of the Workers qed twissi li mhix se tkun qed taċċetta li tittieħed xi forma ta' dixxilpina fil-konfront ta' ġenituri li jaslu tard ix-xogħol jew ikollhom jitilqu kmieni biex jieħdu ħsieb lil uliedhom f'din il-ġurnata li bla dubju se tkun qed toffri sfidi loġistiċi enormi.